Inċentivi li primarjament huma mirati li jnaqsu l-infiq tan-negozji filwaqt li jistimulaw il-konsum mill-pubbliku. Hekk iddeskriva l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika mħabbar mill-Gvern l-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta. L-istess editorjal nota kif dan il-pjan jara li n-negozju jerġa' jirkupra bl-effett dirett li nies li minħabba l-pandemija tilfu xogħolhom jerġgħu jkunu impjegati mill-ġdid. Fit-talking point tal-istess gazzetta mill-pinna ta' żewġ fondaturi ta' kumpanija tal-konsulenzi tan-negozju tingħata ħarsa lejn l-istess pjan bħala dak li għandu joffri soluzzjoni f'qasir żmien biex tirpilja l-ekonomija Maltija wara l-pandemija. Fil-fatt fit-titlu jiddeskrivuh bħala pjan b'miri ċari u f'waqtu. L-editorjal tal-Gazzetta The Malta Independent ukoll irrikonoxxa li dan il-pjan ser ikun qed iwassal biex l-ekonomija terġa' tikseb saħħitha. L-editorjal elenka numru ta' miżuri li ser ikunu fundamentali sabiex dan jiġri, fosthom it-traħħis fuq il-kontijiet tal-elettriku u l-għajnuna fil-kirjiet. Il-Gazzetta Malta Today fl-editorjal semmiet kif dan il-pjan huwa riflessjoni ċara tal-ħidma ta' Gvern Laburista li mill-2013 introduċa miżuri soċjali li jinkoraġġixxu lin-nies jaħdmu u jippremjaw il-bżulija. Miżuri li kif innota l-editorjal tal-Gazzetta Orizzont raw il-qofol tagħhom f'dan il-pjan bajnuna u benefiċċji bla preċedent. Din l-istess gazzetta qalet li dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika juri pjanar waqal li bih mexa Gvern Laburista fis-snin li għaddew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.